Ir-rida tal-Alla biex niskopruha irdu ngħaddu minn proċess. San Franġis d'Assisi sabiex wasal biex ara fil-mulej eżattament x'rid minnu għadda minn 6 snin sħaħ jitlob u jiskopri bil-mod il-mod dak li l-mulej x'rid minnu. L-qaddesin eżistijaj illi ħallew tiġdid bil-fil-Knisja m'għamlux l-affarijiet minnu mal-għada. Imma ddum il-proċess u ridi tal-mulej skeprowa bil-mod il-mod. Xi drabi b'ħafna diffikultà u xi drabi wkoll b'ħafna sofferenzi fil-ħajja tagħhom. Allura meksa li jarafna mela dak li hu fil-qalba ta' dik li hija r-rieda ta' Alla kif ħaniskop il-kuntest li fiha ħansibuha u nifhmu li id-direzzjoni spiritwali ħad titratta mar-rieda tal-mulej fil-ħajja tiegħi, ejjew naraw x'għandhom ikunu il-kwalitajiet ta' persuna illi tfittex direzzjoni spiritwali. Għax direzzjoni spiritwali eżisti mhix xi ħaġa ta' ċajt, mhix jiena naqbad insib il xi ħadd u mbagħad nitkellmu da xi ħadd min jista' jkun u mmur hekk u naqbad nagħmel nofsija 3 kwarti nitkellem miegħu u naħlilu l-ħin jekk jien ma nkunx preparat f'dak li għandi nagħmel. Jekk jien ma jkollix l-attitudni tajbin li nista' nirċievi id-direzzjoni spiritwali. Direzzjoni spiritwali mhix noqgħod immur hekk biex nieħu pjaċir noqgħod nitkellem fuq l-affarijiet ta' Ġesu. Mhijiex hekk eżistija, hija wisq aktar profonda. Min jirċievi id-direzzjoni spiritwali, l-ewwel ħaġa irid ikollu xewqa kbira li jżomm il-Alla bħala l-ewwel priorità fil-ħajja tiegħu. Ġifier qegħdin nitkellmu inti ma tistax taqbad tgħidu jien nixtieq direttur spiritwali, ma qabel dik inti tistaqsi, inti konvint, determinat, deċiż li se żżomm mill-Alla fl-ewwel post għax il-bqija ma taħdimx id-direzzjoni spiritwali, mhix xi ħaġa maġika. Irid ikollok din ix-xewqa profonda li tagħmilha fil-konkret akkosta kollox li Alla għandu l-ewwel post il-bqija. Kif tiskopri ma lejx irid minnek? Iġifieri ikollok għall-inqas din ix-xewqa u determinazzjoni li l-mulej ikun fl-ewwel post fil-ħajja tiegħek. It-tieni ħaġa li tkun determinat li inti tagħmel mixja ta' fidi f'ħajtek. Qabel ma tmur għad-direzzjoni spiritwali jew tiddeċidi li għandek bżonn direttur spiritwali f'ħajtek, it-tieni punt li tittara inti deċiż trid tagħmel mixja ta' fidi bis-serjetà. Għax inutli titlob il xi ħadd li jakkumpanjak jekk inti ma tix tagħmel mixja ta' fidi serja fil-ħajja tiegħek. Jekk inti mill-ewwel ħajkollok attitudni u jien aħna nimxi fuq l-aptit u jien aħna nagħmel dak li jfettilli u jekk għandek bdiet nitlob, jekk m'għandix bdiet titlob ma nitlobx. Din mhix mixja ta' fidi. Jrid tkollok mixja ta' fidi serja, bis-serjetà. It-tielet ħaġa titmur b'ċerta ftuħ ta' qalb u mhux qalb jibsa illi dak kollu illi se jfixkel ir-relazzjoni tiegħek ma' Ġesu għall-inqas tixtieq li teħles minnu. Mhux tmur mill-ewwel qalbek mawlala, jien din mhux ħanċaqlaqa, jiena din mhux ħannaħħiha, jiena din ħanħallija kif inhi. Eżistijaj? Le. Biex nersqu għad-direzzjoni spiritwali qalbna li tkun miftuħa, nkella maħniex ħanirċievu. Jista' jgħidlek xi jgħidlek id-direttur spiritwali tiegħek għax tibqa' kif tkun. Titrawwen f'qalbek u titlob il-grazzja sabiex inti tkun lest li dak li l-mulej se jurik li hemm bżonn tneħħi mill-ħajja tiegħek tibdlu. U l-aħħar ħaġa li narajina li hija importanti f'persuna li tixtieq tibda tirċievi id-direzzjoni spiritwali li jkollha commitment fil-ħajja ta' talb. Jekk int ma titlobx, la jista' żżomm ix-xewqa f'qalbek li Alla jkun l-ewwel priorità. La tista' tagħmel mixja ta' fidi u laqqas issib il-qawwa biex dak li Ġesu jitolbok tneħħi minn ħajtek int se tneħħih. It-talb tiegħek irid ikun commitment mhux nitlob darba fil. U mhux nitlob il-5 minuti qabel ma norqod, għax kif forsi ġieli smajtuni ngħid. Jekk titlob qabel torqod, tispiċċa torqod qabel titlob. Hekk jiġrilek. U dika mhix mixja ta' fidi eżistijaj. Allura importanti, ma rridx ninstemaw li forsi hekk inkun mifhum li qed tgħid tisma' qabel ma tmur direzzjoni spiritwali trid tkun lest, allura trid tkun perfett x'għandek bżonna. Jien qed nitkellem hawnhekk minn disponibilità. Differenti ma jfissirx li dawn l-affarijiet li qed insemmi jiġifieri jkunu diġà lesti, għax jekk lestejt il-mixja ta' fidi diġà m'għandek bżonn min jgħinek jakkumpanjak biex timxija. Jekk inti neħħejt il-ħażin tiegħek kollu m'għandek bżonn min jgħinek jakkumpanjak, jiġifieri li qed ngħid huwa imma l-inqas tkun disponibbli fil-qalb tiegħek. Qalbek tkun miftuħa s-sekk ma tasalx ma jimpurtax. Il-mulej tik lajnuna u għalhekk tfittex lajnuna. Imma importanti li qalbek l-ewwel qabel kollox għandek ix-xewqa għal dawn affarijiet.
Għandek ix-xewqa li żomm l-Alla tas-sew fl-ewwel post tiegħek, għandek ix-xewqa li tagħmel mixja vera ta' fidi, għandek ix-xewqa li dak kollu li mhux ġej minn Ġesu f'ħajtek jispiċċa, għandek ix-xewqa li vera ikollok ħajja ta' talb u jkollok commitment serju mal-mulej Ġesu f'ħajtek. Wara li rajna dawn il-ftit kwalitajiet eżistijej illi jridu kunu preżenti f'min irid jirċievi id-direzzjoni spiritwali. Irridu naraw ftit allura meta inti tiġi biex tażer direttur spiritwali, x'għandek tagħmel? Min jista' jkun direttur spiritwali fil-ħajja tiegħek? L-ewwel ħaġa. Ħanit affarijiet sempliċi forsi, ma direttur spiritwali jista' jkun raġel jew mara. Mhux neċessarjament id-direttur spiritwali għandu jkun saċerdot, mhux neċessarjament. Tista' jkollok soru li tkun direttriċi spiritwali tajba ħafna. Jista' jkollok raġel miżżewweġ, jista' jkollok mara miżżewġa. Jiġifieri biex ngħidu hekk x'inhu l-punt li qed ngħid, id-direzzjoni spiritwali mhijiex marbuta ma' xi sagrament. Di mhux ħaġa ta' sagrament, mhix marbuta ma' qrar, m'hemmx għalfejn jkun saċerdot. L-importanti illi f'direttur spiritwali wieħed għandu jfittex xi ftit minn dawn il-kwalitajiet. Persuna li għandha ċertu erf. L-erf eżistijej l-ewwel qabel kollox huwa l-erf tal-ispirtu. Illi xi ħadd illi jaraf Alla kif jaħdem dan it-tip ta' erf li qed nitkellem dwaru. Li jaf il-modi tal-Ispirtu Santu. Li jaf li l-Ispirtu Santu għandu il-modi tiegħu kif jaħdem. Mhuwiex il-loġika tad-dinja kif Alla jaħdem. Jiġifieri tissib persuna li hija miftuħa għal mod li Alla jaħdem u mhux biss fil-passat li Alla ħadem fi żmien il-Bibja, li Alla jaħdem illum. L-Ispirtu Santu jidħol fil-ħajja tagħna u jċaqalqa u jkellimna u jimmanifesta lil nnifsu illum. U rrid ikunna dal-erf sabiex nistu narfu dak li ġej minn Ġesu mill-Ispirtu u dak li mhuwiex, mela tsissi persuna li għandha dal-erf. Persuna li għandha ċerta qdusija wkoll. Qdusija ma jfissirx għandha xi raġġira ma' rasa jew ma' rasu. U qdusija mhux għax xi ħadd jgħid li dak li hu qaddis jew dik li qaddisa. Ġifieri persuna li ħajjitha mibnija tas-sew fuq l-imħabba. L-imħabba tal-Alla u l-imħabba tal-proxmu. Persuna li għandha esperjenza hija stess tal-ħajja spiritwali. Ġifieri persuna li ma titlobx stess ma tistax tmexxi l-ħadd ieħor. Persuna li stess mhix tagħmel esperjenza ta' Ġesu f'ħajjitha ma tistax tkun ta' gwida l-ħadd ieħor. Persuna li hija magħluqa li l-mulej jista' jkellimna, li l-mulej jista' jintervjeni fil-ħajja tagħna. Allura ma tistax tgħinek tisma' l-leħen tal-Alla fil-ħajja tiegħek. Għandna nfittxu wkoll f'persuna hekk biex tkun direttur spiritwali tagħna ħseb jiena wkoll ċerta maturità umana. Illi hija importanti jekk l-esperjenza tal-ħajja timmaturana u meta jkollna persuni li għandhom ċertu approach lejn il-ħajja, approach pożittiv, approach nisrani, jgħinna wkoll f'din il-mixja tagħna biex niskopru mulej xirrid minna. Ħaġa oħra nara importanti wkoll li persuna biex tkun diretturi u direttriċi spiritwali tkun persuna anka preparata, persuna li hija affurmata, li persuna li kollha biss esperjenza ta' Alla però ma jkollha l-ebda formazzjoni tista' tkun perikoluża sabiex tmexxi l-erbieħ. Ġifieri tkollha preparazzjoni f'dik li hija l-kelma ta' Alla, preparazzjoni f'dak li hu t-tagħlim tal-Knisja, preparazzjoni f'dik li liturġija, preparazzjoni f'dawk li huma wkoll xi kuntant tal-naqas dak li hu bażiku, il-mod kif aħna nħarsu lejn il-bniedem, kif ninterpretaw il-bniedem kif jaħseb, kif jaġixxi. Għaliex dawn kollu l-aspett uman se jidħol fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, allura min ħajmexxik irid tkun kapaċi jifhem ukoll dan kollu. L-iktar ħaġa importanti però wara dan kollu naqas kif inqisha jiena li għandek titlob biex il-mulej jipprovdilek dik il-persuna li hu jixtieq, li hu Ġesu jixtieq li jmexxik jew tmexxik. Għax id-direzzjoni spiritwali u din tidher ħafna ċara fil-ħajjiet tal-qaddisin. Li l-mulej jipprovdilhom persuni li kienu verament the right person li permezz tagħhom jew tagħha hekk ħadd ieħor seta' jikber fl-għarfien ta' dak li l-mulej rid miegħu minnu. U jekk tinnotaw fil-ħajt tal-qaddisin ma sibu l-ebda qaddis anqas minn dawk li qrajt dwarhom jien illi ma kellhomx direttur jew direttriċi spiritwali fil-ħajja tagħhom. Imma kollha kellhom xi ħadd li kien qed jigwidhom li kienet imexxihom. Li hija ħafna importanti. U għandna nitolbu biex ikun tant hekk kemm sabiħa f'ċerti ħajjiet ta' qaddisin.